L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech qed jibqa' jkaxkar saqajhu ma jgħidx meta se jqaf jikser il-liġi billi jdaħħal il-kontijiet finanzjarji u r-rapport ta' donazzjonijiet tal-partit tiegħu għand il-Kummissjoni Elettorali. Kemm ilu Bernard Grech kap, il-Partit Nazzjonalista l-snin sħaħ għadu b'operat illegali e kif qatt ma daħħal dak mitlub minnu skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Mistoqsi issa li bdiet il-kampanja elettorali u sejjer qudiem il-poplu jitlob il-fiduċja f'elezzjonijiet amministrati mill-Kummissjoni Elettorali, l-istess istituzzjoni li mhux konformi magħha bil-liġi, Grech baqa' jgħid li ma jafx meta se jdaħħal dak ir-rikjest. Waslet elezzjoni, għajt ma ġejtx in line mal-liġi tal-finanzjament tal-partiti, komdu li qed tagħmel dan biksur tal-liġi. Kif tafu, dejjem jieħdu it-tul tagħhom. Fl-aħħar ġimgħat Grech waħħal li ma sabx awditur biex jiffirmalu l-kontijiet tal-partit tiegħu u għalhekk ilu 3 snin jikser il-liġi. Kun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur. Fil-medja kien hemm diversi rapporti dwar l-iskuża tal-awditure b'imkejjen isostnu li l-Partit Nazzjonalista qed isibu diffiċli jsib professjonisti jiffirmalu u jitfa' ismu fit-taħwit li għandu fil-finanzi tal-partit, dan anke fl-isfond tal-iskema sigreta taċ-ċedo l-IPN li l-arkitett tagħha kien Simon Busuttil. Anke Segretarju Ġenerali Michael Piccinino qed jipprova jilgħab għal ħin u tefa' kollox fuq il-kap. This means no PN financial reports have been made publicly available for any of the full calendar years that Bernard Grech has been at the party helm. In-nies minn għal-maċċir tisaqsu kien ma da sempliċiment kien żball għax maħniex perfetti. Ġa spiega wkoll Bernard Grech kienet kwistjoni ta' wkoll ta' riżorsi umani.